Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu ta' kull nar ta' Sibt, eżjes, din il-qoddisa nofruha dejjem għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet jew telefonati li rċivejna matul din il-ġimgħa minn tant persuni biex nitolbu għalihom. Jew għalhekk aħna wkoll indaħlu magħna għal din il-quddiesa lil morda tagħna, lil dawk li qegħdin isegwuna minn fuq xejk television. Għalhekk il-quddiesa tixxandar b'mod dirett biex l-anzjan, il-marit li ma jistax ikun preżenti jingħaqad magħna wkoll f'din it-talba ta' ringrazzjament lil Alla. Quddiem l-imħabba ta' Alla li għalina ħejja din il-mejda jew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej il-grazzja tiegħek li dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Erf. Jien tlabt u qlajt il-għaqal, sejjaħt u ġie fuq l-Ispirtu tal-Erf. Dan l-erf istu aqwa minn kull xettru u tron u intbaħt li l-għana mhux jeħdeh. Ma xebbaħtx miegħu il-ħaġra l-aktar prezzjuża għax id-deb kollu ħdeh mhuwiex ħlief ftit ramel u l-fidda qudiemu qisha ftit tajn. Aktar mis-saħħa u żbuħija ħabbejtu u għoġobni aktar mid-dawl għax id-dija tiegħu ma tgħib qatt. Mal-erf ġieni l-ġid kollu u miegħu ġieb li għana bla qies. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien. Imlina bit-tieba tiegħek mulej. Imlina bit-tieba tiegħek mulej. Għallimna u nodu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum. Ħen għall-qaddejja tiegħek. Imlina bit-tieba tiegħek mulej. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ferraħna daqskemm akkistna għas-snin li fihom rajna l-ħsara. Imlina bit-tieba tiegħek mulej. Ħajjider emilek quddiem il-qaddejja tiegħek bil-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna inti x-xogħol ta' idejna. Wetta iva xogħol idejna. Imlina bit-tieba tiegħek mulej. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil Lut.
Ħuti, il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, taqta' aktar minn xapla b'żewġ tixfar. Hija tinfed sa tifred minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, u l-ġogi u l-mudullum, u tarbel il-ħsibijiet u l-fahmiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħbi għalih, imma kollox hu miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wieqfa. Ħenijin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu kien se jaqbad it-triq lejn Ġerusalemm. Meta mar fuqu wieħed jaġġel, niżel arku btejħ qudiemu u qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafu: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixxitx fil-falz, la tieħux bil-qerq dak li juta ħaddieħor, weġġaħ lil missierek u l-ommok. U dak wieġbu u qallu: Mallem, jien dan kollu ilni nħarsu minn żgħażiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba u qallu: ħaġa waħda tonqsok. Mur bih li għandek, agħtih il-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma l dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu imbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxipli tiegħu: kemm jibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: kemm jibsa uriedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla iva, għax għal Alla kollox jista' jkun. Qabes Pietru u qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: tassew ngħidlek li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju jħallu l-darhom jew il-ħuthom jew il-ommhom jew il-missierhom jew l-uliedhom jew l-għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevejx għal mid-darba iktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet u woliet u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Il-kelma tal-mulej.
x'jagħmlu meta tnejn min nies jiltaqgħu. Aktar u aktar meta tiltaqa' ma' xi ħadd li tkun ilek ma taraħ. Tifirħu b'xulxin u nibdew naqsmu l-esperjenza tagħna ma' xulxin. Dan hu dak li jagħmel kull nhar ta' ħadd il-mulej miegħi u miegħek. Il-Quddiesa hija dijalogu ma' Alla ħaj. Huwa il-mulej li kellimna u aħna wkoll inkellmuh u ħafna drabi inkellmuh bl-istess kelma tiegħu kif għadna kemm għamilna. Forsi ma ndbaħniex. Dan il-Vanġelu mhuwiex għajr il-kelma ta' Alla għal ħajja tiegħi. Dik il-kelma li tirrispondi għal mistoqsijiet profondi tal-ħajti. U kif ukoll aħna il-mulej tlabnieh dak li għandna bżonn. Ħanieħdu ftit l-ewwel mistoqsija. Dan il-ġuvni ma nafux min kien. L-Evanġelista ma jagħtinix ismu. Għaliex? Għax dak huwa jien u int. Poġġi jismek flok dan il-ġuvni tal-Vanġelu. U wara kif dan id-dialogu bejn dan il-ġuvni u Ġesu u mammu xejn għajr id-dialogu tagħna. Min jaf kemm il-darba aħna bħal dan il-ġuvni staqsejna u wedna imma tgħid jien ħansalva. Tgħid jien ħanasal biex immur il-ġenna. X'għandi nagħmel? Mhux hekk qallu dan iż-żagħżugħ. U Ġesu ifakru jgħidlu inti l-kmandamenti tafu. Imxi fuqhom. Imma dan iż-żagħżugħ f'kelma waħda Ġesu qed jgħidlu imma inti qed tobdi l-kmandamenti biex tkun obdejthom timxi eżatt kelma b'kelma imbagħad ma tagħtix każ. Għax il-kmandamenti x'huma? Il-kmandamenti jeżis mhumiex liġijiet, imma l-kmandamenti il-kelma ta' Alla. Ħanatikom eżempju tifhmuni, aktar u aktar intom il-ġenituri. Min jaf intom kemm kmandamenti tajtu lill-uliedkom? Kemm affarijiet għedtulhom tagħmel x'hekk, għamel hekk, studja, mur ġib din, għalfejn għedtuhomlhom? Biex turuhom li intom tikmandaw? Xejn affattu. Għalfejn għedtuhomlhom? Għedtuhomlhom għax tħobbuhom. Għedtuhomlhom għax tidulhom il-ġid. Għedtuhomlhom għax ma tridux tarawhom ibatu. Min jaf kemm il-darba għedtu dan il-kliem lill-uliedkom. Qed ngħidlek għall-ġid tiegħek. Tagħmiliex ma' dik il-kumpanija. Oqgħod attent. Dan hu li qed jgħid Alla lilna, lili u lilek. Imma kif dak il-kmandament tal-ġenituri huwa frott tal-imħabba lejn uliedhom, anke l-kmandamenti ta' Alla huma frott huma xhieda tal-imħabba ta' Alla lejna. Immissa jien kif qed nobdihom? Qed nobnihom bħala risposta ta' imħabba li diġà qed nirċievi, jew bħala biża' li jekk ma nobdihomx ħanlaqqat xi xeba'. Infatti Ġesu araw x'jagħmel lil dan iż-żagħżugħ. Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba. Xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba. U mill-ġdid qallu hawnhekk Ġesu jidħol fil-fond tal-qalb ta' dan iż-żagħżugħ. F'kelma waħda lil dan iż-żagħżugħ qed jgħidlu inti qed tobdi l-kmandamenti
biex timxi mal-liġi. Imma qalbek mhijiex miegħi. Qalbek qiegħda marbuta mal-ġid li għandek. U għalhekk Ġesu lil dan iż-żagħżugħ jgħidlu dak li għandek mura tieħli l-foqra. Imbagħad ejja u imxi miegħi. U l-Vanġelu jgħidilna u dan iż-żagħżugħ dar lura u telaq b'qalbu sewda. Min jaf kemm Ġesu ħassu koll lafsa ta' qalb. Meta rali dan l-żagħżugħ ma femx l-imħabba tiegħu lejh. Ejjew nitolbuh il-mulej u x'għednielu aħna. Lil-mulej jednielu bil-kelmiet tas-salm irrispondejna wedna imlina mulej bit-tieba tiegħek. Għamel mulej li jien ma jiġrilejx bħal dan iż-żagħżugħ. Għamel li jiena inħoss qalbi mimlija bit-tieba tiegħek, qalbi tintela bl-imħabba ta' Alla u mhux qalbi timtela bil-ħwejjeġ li llum għandi u għada jispiċċa kollox. Li qalbi ma tkunx mimlija bija innifsi bil-ġid li Alla stess ipprovdilna. Imma qalbna tkun miftuħa għal xulxin. Araw xi tfisser qalb miftuħa għal Alla. Propju llum għaw kemm il-koppja ta' f'Għawdex kif tafu hawn diversi koppji ta' persuni Indjani mill-Indja. Għaw diversi familji li kif jaqilgħu xi grazzja mingħand Alla jew taqlalhom xi grazzja l-Madonna li lejja għandhom imħabba kbira bħalna u jiġu jitolbuha ta' spiss. Tafu x'jagħmlu? Imorru għand tal-ħanut u jixtru basket ikel. Ħobs, frott, għaġin, basket sħiħ. U ġibuh u jgħidulna Fader, dan għatih lil xi familja fqira. Kemm hu ġest sabiħ. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna nirringrazzjaw lil Alla mhux biss meta niġi hawnhekk nitolbu u ngħidlu grazzi u hekk għandu jkun, imma dak il-grazzi li jiena ngħid bil-fom inwettqu anke billi ngħin il xi persuna fil-bżonn. Billi nagħmel xi att ta' karità għax kif Alla lili jipprovdili u għenni nitgħallem jiena wkoll naqsam dak li għandi mal-foqra. Dak li qal Ġesu fil-Vanġelu illum lil dan iż-żagħżugħ. Dan hu dak li Ġesu qed jgħid lili u lilek. Mur, bih li għandek, għati ġidek, qasmu, għati lill-foqra u kompli jejja u imxi warajja. Ma jfissirx li hawnhekk Ġesu jridna niftaqru. Imma Ġesu qed jgħidilna minn dak li jien nipprovdilek, minn dak li ngħinek. Tgħallem intu koll, iżżommx kollox għalik. Imma tgħallem aqsmu u għejn l-oħrajn. U hekk il-qalb tiegħi u tiegħek tkun mimlija bit-tieba ta' Alla. Jew ħuti jeżjes inqumu bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla,
imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma jum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hija wħud jeżies b'fiduċja sħiħa fl-imħabba tal-missier li dejjem lest li jagħtina dak li neħtieġu inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu għalina il-Knisja f'Għawdex biex aħna nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna narfu dejjem aħjar dak li l-mulej irrid minna u ngħixu fl-imħabba. Nitolbu biex il-koll inkunu qalb waħda u ruħ waħda waqt li naqsmu bejnietna il-ferħ u d-batijiet ta' xulxejn. Nitolbu għal min akkwista ġid kbir biex jifhem u jaraf jaqsam u jgħin lil min huwa fil-bżonn. Nitolbu biex minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu jitbierku il-familji kollha tagħna. Il-mejtin tagħna jidħlu fil-glorja tas-sema u l-mulej jagħti l-għajnuna meħtieġa lil ħutna il-morda dawk fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla fil-waqt li tilqa' dawn it-talbiet tagħna għenna naqsmu sewwa il-ġid li jgħaddi u nintrabtu biss ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Siedna. Sem għaddistija. Alleluja, alleluja. Itolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għal qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għal glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-libnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċt, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tasmewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem flimkien.
imlina mulej bit-tieba tiegħek, hekk tlabnieh il-lejla. U l-mulej jimlina mhux biss bl-imħabba tiegħu imma bil-preżenza tiegħu. Għalhekk ġie fina dan is-sagrament tal-Ewkaristija biex ikompli jaqsam magħna ħajjitna. Jew għalhekk fiskiet nirringrazzjawh tal-imħabba tiegħu li hu dejjem jurina, anke meta aħna stess ma nirrispondux għal din l-imħabba. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Siedna. Għandi żewġ avviż importanti, anzi tlieta. L-ewwel wieħed propju ġara ftit mumenti qabel bdejt il-quddiesa. ċemplit li kompja anzjani u talbuni fejn jistgħu jaraw u segwu din il-quddiesa. Kif tafu din il-quddiesa m'għadix tixxandar fuq TVM2. Imma issa qiegħda tixxandar fuq Sheikh Television. Din il-kopja ma stajtx infehmu għax ma kinux jafu kif isibu l-istazzjon tax-Sheikh Television. U għalhekk min għandu l-anzjani ejdulhom u għalmuhom biex huma wkoll li ħossuna maqudin magħna. Il-quddiesa tixxandar dejjem b'mod dirett fuq Sheikh Television kull nhar ta' Sibt fis-6:30. Kif ukoll matul il-ġimgħa fuq Sheikh Television fit-8:30 ta' filgħodu. Laqa ta' formazzjoni Marjana. Nixtieq li niftħu ftit widnejna sew għal dak li qed jitlob il-Papa. Dan l-aħħar waqt kungress Marjan li sar ġewwa Ruma, il-Papa insista, aħna konna wkoll preżenti, insista biex fis-santwarji Marjani li huwa iħobb isejħilhom anke il-klinika tal-Ispirtu Santu, l-isptar fejn aħna nfiequ, qed jistedinna u jinsisti magħna biex fis-santwarji Marjani tinfetaħ skola ta' tagħlim dwar il-Verġni Mbierka billi jsiru laqgħat ta' evanġelizzazzjoni permezz ta' Marija għaliex kif isostni ħadd daqs Marija u għandu raġun ma jista' jgħallimna ninkarnaw f'ħajjitna il-kelma ta' Alla. Is-Santwarju ta' Pino qed jilqa' wkoll din l-istedina tal-Papa u dan qed nagħmluh ukoll bħala turija ta' preparazzjoni għal miġja tiegħu fostna s-sena d-dieħla. U dan qegħdin nagħmluh billi sejrin nibdew nagħmlu laqa ta' darba fix-xahar. Laqa ta' darba fix-xahar li tibda fis-6:30. Il-laqa tieħu madwar 3/4. Itsir fis-sala tas-Santwarju u ħatibda tkun kull l-aħħar erba ta' kull xahar. Unek tafu li l-erbat hawn devozzjoni kbira lejn il-Madonna u għalhekk irridu nuru wkoll li d-devozzjoni tagħna tikber billi nkunu aktar malmin il-preżenza ta' Marija fl-Iskrittura xi tfisser. Dawn il-laqat se immexxihom jien, se nkun mejjun ukoll xi drabi anke minn Father Hayden, u għalhekk nixtieq ilkom li nħeġġiġkom biex tiġu u tattendu. L-ewwel laqa sejra ssir nhar il-erba' 27 ta' Ottubru. Mhux l-erba' li ġejja imma tkun erba' oħra. L-aħħar appell tiegħi huwa għall-loti tad-demm. Hemm bżonn kbir, partikolarment dawk li għandhom low positive. Fl-isptarijiet tagħna matul din il-ġimgħa sofrew minn nuqqas kbir ta' demm. U għalhekk kull minnu f'saħħtu inħeġġuh biex imur jagħti id-demm għada fil-Berġa tax-Xewkija bejn it-8:30 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Ejjew flimkien issa nsellmu lill-Om tagħna Marija u ngħidu flimkien f'isem il-morda u l-anzjani kollha tagħna.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.